libnu صرنوبنا وطايتنا الحياة ويسر في الأولين فيك الآن بشمالك مالأمة نكسبر بمفصلتنا l-odwa tajba lil kulħadd lilkom u dawk li qegħdin jisimgħuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni kemm qrib u kemm il-bogħod. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu s-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li qam mill-imwiet l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. U tinġbarna flimkien hawnhekk biex niċċelebraw għal darb'oħra din il-qudiesa. Nistedinkom tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru min-naħa tiegħi se nofriha l-erwieħ ta' Ivan u George Borg. Illum il-Knisja tagħmel il-festa ta' Santa Katarina ta' Siena, wieħed mill-isbaħ bliet tal-Italja. Kienet suq terzjarja Dominikana u li twildet fl-1347 u li tħafna fil-Qdusija li l-Papa kienet tistmaħ u tiktiblu littri u tagħmillu kuraġġ għax kien hemm żmien meta l-Papa ħabba naturalment l-edewwa tal-Knisja mill-Vatikan mar jgħix obbligawh ġaluh sikkawh jgħix post ieħor u kienet tgħidlu postok u għall-Vatikan. U allura Santa Katarina lill-Papa għalhekk issejjaħlu il-Kristu ħelu fuq l-art. Għaliex permezz tiegħek aħna għandna l-għaqda ma' Kristu. Nitolbu din il-qaddisa Santa Katarina ta' Siena sabiex iżżomm l-għaqda fil-Knisja. Ħuti ejjew narfu n-nuqqasijiet minn tagħna u nitolbu maħfra. Inti sliem veru tagħna mulej ħnina. Inti l-ħaruf tagħna tal-Eid Kristu ħnina. Inti lena dejjima tagħna mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitina u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Għax hija festa qaddisa għandha festa fil-liturġija, allura ngħidu l-glorja. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet. Infaħru. Inroddulek ħaj. Mulej Alla, Alla Missier. Mulej Alla, int li tneħħi d-nubit. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għaliex int waħdek qalb. Mal-Ispirtu Santu. Nitolbu, o Alla, int ħeġġiġt bimħabba tas-sema lill-Verġini Santa Katarina ta' Siena fil-kontemplazzjoni tal-passjoni tal-mulej u fis-servizz li tat lill-Knisja tiegħek. Għamel bit-talb tagħha li l-poplu tiegħek miġbur f'xirka fil-misteru tal-ġisem mistiku jikseb ferħ għal dejjem b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Id-dem ta' Ġesu Kristu innaddafna minn kull dnub. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu, eżiż, din hi l-aħbar li smajna minn għandu u li qegħdin nixandrulkom.
li Alla u dawl u ebda dlam ma jinfih. Jekk ngħidu li aħna mseħbin miegħu imma nimxu fid-dlam, inkunu qegħdin nikdbu u ma nagħmlux il-verità. Iżda jekk nimxu fid-dawl kif inhu, fid-dawlu stess, aħna nissieħbu flimkien u id-dem ta' Ġesu Kristu ibnu innaddafna minn kull dnub. Jekk ngħidu li m'għandniex dnub, inkunu qegħdin inqarqu bina nfusna u l-verità ma tkunx fina. Jekk nistqarru dnubietna u fidilu ġust, hekk li jaħfrinna dnubietna u jinnaddafna minn kull ħażen. Jekk ngħidu li ma dnibniex, inkunu qegħdin ingidbuh u kentu ma tkunx fina. U lidi, dan qiegħed nikdbilkom biex ma tidinbux, imma jekk xi ħadd jidneb, aħna għandna difensur quddiem il-Missier li hu Ġesu Kristu il-Ġust. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali ngħidu birek roħ tiegħi lill-mulej. Birek roħ tiegħi il-mulej, qalbi kollha mbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek roħ tiegħi il-mulej, u la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek flimkien. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejja il-mar tiegħek kollu, jifdi l-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tiba u bil-ħnina. Birek roħ tiegħi il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej, idum ma jadab u kollu modrija, ma joqgħodx jitlewem magħna u anqas jinkorla għal dejjem flimkien. Bħalma jħen il-missier għal ulidu, hekk iħen il-mulej għal min għandu l-biża' tiegħu. Għax hu jaf kif aħna maġunna, jiftakar li aħna trab flimkien. Imma tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu u s-sewwa tiegħu ma' ulied ulidhom ma' dawk li jħarsu il-pat tiegħu u jiftakru fil-preċetti tiegħu u jħarsuhom. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja! Alleluja, Alleluja. Imbirek missier sit is-sema u l-art, tal-li inti dawn il-ħwejja ċarraftom lil-minuċ kejken. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: infaħrek missier Sid is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u id-den u rejthom liċ-kejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kemm moti lili minn missieri u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier, kif ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux liben, u dak li lilu liben irid jarrafulu. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena inserraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni, għax jiena ta' qalb ħelwa u umli, u intom issibu il-mistrieħ għal ruħkom, għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim ta' dan l-Evanġelju nitnatbu mill-ħtijiet minn tagħna. Il-qari ismajna dal-għol dil-minuta.
idowr mal-qaddisa li qegħdin infakru, ġifieri ma' Santa Katarina ta' Siena. Sempliċi xebba daħlet terzjarja Dominikana imma għoliet ħafna il-fuq fil-ħajja spiritwali tagħha. Minkejja li ma kellix preparazzjoni kbira u qawwija ta' studju, imma minħabba l-għaqda li kellha ma' Alla, il-kontemplazzjoni, is-skiet li tant jiswa skiet, tant jiswa, waslu biex li Santa Katarina ollewa ħafna aħna dal-għodu il-qassisin u s-sorijiet min jgħid it-talba kif aħna ngħidulu l-brevjar, l-uffizzju. Rajna silta ittra minn ta' din il-qaddisa mhux ċajta ta' farad baqa l-ittri tagħha. U din f'din is-silta li qrajna dal-għodu it-Trinità tgħidilha Trinità, nar li jaqbad, nar li jħeġġeġ, nar illi jaħraq dak li huwa ħażin. U għalhekk allura l-Vanġelu l-orrief qaddisin tal-Knisja, għax il-Knisja tagħżilhom liturġisti, biblisti, għażlet u applikata għal din il-qaddisa Santa Katarina din is-silta li għadna kemm smajna. Ġesu qed ifaħħar il-missieru ngħidlek grazzi missier, ngħidlek grazzi. Għaliex ngħidlek grazzi? Għaliex? Għax ħafna tagħlim, ħafna qdusija, ħafna għerf tas-sema u rejtu il-dawk li huma umli, il-dawk li huma ċkejknin. Ħbejthom il-dawk li jidrilhom li huma minfuħin bihom infushom, ħbejthom mill-min għandu l-erfu u rejthom li ċkejknin. U rejthom mill-min għandu qalb ħelwa umli jilqa it-tnebbieħ u s-sejħat li jinti tagħmillu. Nirringrazzjak. Ġesu qed jgħid il-missieru kemm sabiħa, tgħidlu grazzi. U l-Knisja fil-erf tagħha nerġa' ngħidlek dawn il-bnedmin qaddisin orrief qabdu din is-silta tal-Vanġelu qalu iva din toqgħod preċiż għal Santa Katarina ta' Siena, sempliċi xebba mingħajr ftit li preparazzjoni li kellha imma li għoliet tant il-fuq fil-qdusija. Imbagħad Ġesu jkompli dan id-diskors tant sabiħ, li hekk u taħseb ftit fuq u ta' iġalek, ejja għandi, ejja għandi. Jien il-ħadd ma se ngħid ejja għandi se tiġi tagħmel. Imma Ġesu, ejja għandi, ejja. Intom imkwetati, intom imtaqlin, intom morda, intom xintejja għandi. U jiena inserraħkom. Kemm sabiħa. Jien nagħtikom il-paċi fil-qalb minn il-qalb tagħna ma tintelab xejn. Triangel tafu x'inhu, mhux hekk, triangel kif ikun hekk, 3 ponot, ponta fuq u 2 isfel. Triangel hekk u jiena qagħd isfel triangel. Jgħidu il-qalb tagħna tixbaħ lil dan it-triangel. Jekk tpoġġi d-dinja kollha ġo fiha u d-dinja hija tonda, dan it-trianglu ma jintiliex jibqa' l-kantunieri. Fimtuha? Jiġifieri d-dinja kollha, l-qalb tagħna ma timlijiex.
Ġesu biss jimla il-qalb minn tagħna. Ejjew għandi. U ssibu il-mistrieħ, it-tranquillità, il-kalma li tant għandna bżonn. Ejjew ħuti fuq l-eżempju. U hawnhekk il-qaddejt Alla dak li hawn il-fdalijiet tiegħu dummi kellha t-tard. Hawnhekk nisa jaħlu tapinu l-oasi fejn tiġi u tistrieħ f'riġlejn il-Madonna. Ejjew ħuti fuq l-eżempju ta' Santa Katarina nersqu iktar lejn Ġesu u nitolbuh il-paċi fil-qalb tagħna. Inqumu bil-wifqa. Ħuti eżiż, aħna niċċelebraw il-festa ta' Santa Katarina minn Siena inresqu t-talb tagħna u ngħidu mulej isma' it-talba tagħna. Sabiex fil-Knisja jiġu milquwa b'serenità u ferħ il-valuri tal-intelligenza u s-sensibilità tal-mara nitolbu mulej isma' għan-nisa li jemmnu sabiex bħal Santa Katarina ma jibżgħux jintervjenu fix-xena politika u jagħtu il-kontribut siewi tagħhom nitolbu. Għalina sabiex fuq l-eżempju ta' Santa Katarina inkunu strumenti ta' għaqda fost ħutna il-bnedmin nitolbu. Għati il-mistrieħ ta' dejjem il-dawk li għalihom qegħdin nofru l-quddiesa u għall-erwieħ li qegħdin jistennew it-talb tagħna nitolbu. O Alla, f'Santa Katarina ta' Siena tajt lill-Knisja tiegħek kotra ta' erf u qdusija. Isma' dalgħodu dawn it-talbiet tagħna bi Kristu Sidna. Birek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit jubitek oġbuk tatina l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit jubitek oġbok tatina l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa mulej il-vittma tas-sakrifiċċju li aħna sejrin noffrulek fit-tifkira ta' Santa Katarina ta' Siena biex fuq it-tagħlim u t-twissijiet ta' din il-Verġni Qaddisa inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u tażid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li kkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewwiet jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija int terġa' ssejjaħ il-bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu
minn issa d-doni li bijhom iż-żejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli nfaħruk u ntennulek bla qeda qaddis. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxipli u qal ħudu biex ħorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha l-maħfra tad-dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħaj għax għoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem minn dan il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14 mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqtu bit-tama tal-qawmien fil-qadlija tiegħek Ivan u George Borch daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, Santa Katarina ta' Siena u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Sant kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Ħrisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
mulej Ġesu Kristu li jiet l-apostli tiegħek inħallilkom islim. Natikom islim tiegħi. La tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li jien trid fija, int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-demm. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet ta' dinja, jen jinaħna mistiedna għal dil-likla ta' dan il-ħaruf. Ix-xorb li ħadd ikun jiswew lilna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu. Grazzi, Sinjur Alla, waħfir, nitolbu. Dan l-ikel qaddis mulej li ħadna mill-mejda tas-sema ikun ukoll iżomm ħajja fuq l-art lill-Verġni Santa Katarina ta' Siena. Għamel li bis-saħħa tiegħu aħna niksbu il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, ibarikkom Alla li jista' kollox il-Missier u Liben
u l-Ispirtu is-Santu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna, morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l